Pier Paul Buttigieg ta' 45 sena weħel 3 snin ħabs wara li ammetta li seraq mal-€1,700 fi flus minn ħanut f'Bormla. Ir-raġel li qalli ma jaħdimx u jgħix iż-Żurrieq kien infittax mill-pulizija b'rabta ma' hold-up f'Bormla x-xahar li għadda. Fil-fatt nhar it-tlieta fil-11 ta' filgħodu, il-pulizija ċċirkondaw dar fiż-Żurrieq wara li waslet informazzjoni fejn il-persuna li kienet infittxija l dawn l-aħħar 6 ġimgħat setet kienet qed tistaħba. Ir-raġel meta nduna bil-preżenza tal-pulizija prova jaħrab billi beda jaqbes minn fuq il-bjut tar-residenzi. Bil-pulizija segwewh fejn ġie arrestat ftit wara. Fil-qorti huwa ġie akkużat ukoll li kellu strument li jaqta' bil-ponta. Il-Maġistrat Viktor Għaxaq Sabuħati wordna wkoll sabiex ir-raġel jitpoġġa fuq ordni ta' trattament u ġie ordnat ukoll iħallas multa ta' €116. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Leiden Zammit u Iman Heyman. Raġel ta' 57 sena li jgħix il-belt inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li wettaq diversi serqiet. Ir-raġel ġie akkużat li bejn il-25 ta' Ottubru u l-31 ta' Marzu li għadda wettaq diversi serqiet minn stabbilimenti u negozji ġewwa l-Belt Valletta. Huwa ġie akkużat ukoll li kien riċediv. Ir-raġel ċaħat l-akkużi miġjuba fil-konfront tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.